Sal-lum aktar minn 28,000 ħaddiem gawdew mill-iskema Investing in Skills imħadma minn Jobs Plus b'investiment ta' kważi 5 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet żar il-kumpanija Foster Clark li ngħatat aktar minn 36,000 euro biex tat taħriġ lil 127 impjegat b'din l-iskema. Din l-iskema tnediet f'Marzu tal-2017 u hija kofinanzjata fondi Ewropej budget ta' aktar minn 6 miljun u nofs euro. Lan ta' din l-iskema huwa li min ħaddem jingħata għajnuna finanzjarja xierqa biex jagħti taħriġ lil ħaddiema ħalli jiksbu ħiliet ġodda u jkunu jistgħu jkomplu javanzaw fuq il-post tax-xogħol. Waħda mill-ħaddiema ta' Foster Clark spjegat il-benefiċċji li gawdiet minnhom grazzi għal din l-iskema. Dan it-training għeni navvanza fil-mod kif nimmaneġġja l-ħin tiegħi aħjar biex bekk ikolli ġurnata iktar organizzata. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li l-ekonomija ma tistax tikber u tiżviluppa jekk pajjiżna ma jkollux ħaddiema mħarġa bil-ħiliet li hemm bżonn fis-suq tax-xogħol. Dak illi qegħdin nagħmlu bil-fondi Ewropej, bil-ftehim illi għandna mal-Jobs Plus illi naraw illi tul is-snin dejjem ikollna korsijiet neċessarji, korsijiet tajbin għal ħaddiema tal-kumpaniji biex ikunu jistgħu jimprovjaw jmexxu f'dak li huwa l-skill set tagħhom. Foster Clark hija waħda mill-beneficjarji ta' dawn il-korsijiet, ta' dawn l-iskemi li ovvjament bil-programmi il-ġodda, bil-fondi il-ġodda se nkunu qegħdin ninvestu iktar flus ġob jew nagħmluhom iktar sempliċi ħalli l-ħaddiema tagħna jkomplu jikbru fl-iskill tagħhom. Ħaddiem aħjar, negozji aħjar, ekonomija aħjar.